ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Settembru li għadda l-att ta' turisti li waslu f'Malta żdiedu bi 3% u laħqu aktar minn 287,000 turist meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri tal-NSO juru li aktar minn 261,000 turist żaru l-Gżejjer Maltin għall-Btala waqt li kważi 17,000 persuna oħra ġew Malta għal skop ta' negozju. Joħroġ ukoll li t-turisti li ġejjin minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea żdiedu b'aktar minn 5% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li l-att tal-jili li t-turisti qattaw f'Malta f'Settembru żdiedu bi 2.1% meta mqabbel ma' Settembru tal-2018 biex laħqu 2,100,000 lejl. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li f'Settembru t-turisti ħallew fil-Bwiet tal-Maltin madwar 257 miljun euro, jiġifieri żieda ta' 5.9%. L-NSO żidiet li fl-ewwel 8 xhur tas-sena bejn Jannar u Settembru żaru l-Gżejjer Maltin aktar minn 2,100,000 turist, żieda ta' 4.8% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-iljeli li t-turisti qattaw f'Malta żdiedu bi kważi 3% u laħqu l-15,200,000 lejl. In-nefqa tat-turisti fl-ewwel 9 xhur tas-sena laħqet il-1,800,000 euro, żieda ta' 4.2% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. B'reazzjoni, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mitti stqarr li dawn iċ-ċifri jawguraw tajjeb għan-negozji u għall-industrija tat-turiżmu ġenerali. Stqarr li dħul mit-turiżmu qed ikompli jsaħħaħ l-ekonomija tagħna sabiex bekk isiru investimenti fuq sma varji b'lan li jtjieb il-livell tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.